Il-Prim Ministru Robert Abela żar il-lukandi L-Tree by Hilton f'Buġibba u l-Fiċ f'San Ġiljan fejn għadhom kemm saru investimenti privati fihom bilan li jkompli jiġi attirat iżjed turiżmu ta' kwalità. Waqt dawn iż-żjarat Dr. Abela nnota kif investimenti bħal dawn juru l-fiduċja f'pajjiżna, fl-ekonomija Maltija u fil-futur tas-settur turistiku. B'investiment ta' 22 miljun euro l-lukanda L-Tree saret it-tieni lukanda f'pajjiżna bħala parti mill-katina tal-Hilton. Din hija magħmra b'485 kamra ta' faċilitajiet turistiċi. Il-lukanda Fiċ tirrappreżenta investiment b'suċċess minn żewġ investituri Taljani, it-tnejn b'esperjenza fl-industrija tal-ospitalità. Kull ma jmur Malta qed issaħħa l-pożizzjoni tagħha bħala destinazzjoni ewlenija għat-turisti minn madwar id-dinja. Bit-tkabbir tas-settur turistiku f'Mejju jaqbes mhux biss il-medji Ewropej iżda wkoll dawk Mediterranji. Il-Prim Ministru elenka kif dan is-suċċess u riżultat ta' strateġiji ċari u implementazzjoni ta' bosta inizjattivi immirati lejn tkabbir ekonomiku sostenibbli u finalment jissaħħaħ il-prodott turistiku Malti. U rimarka wkoll kif dan l-investiment fis-settur privat u konformi mal-Viżjoni Malta 2050.